Nilqakom il-ġdijt għal-Business Chat, irrid nirringrazzja l-ewwel net il dawk kollha li qed jinqadu magħna fuq il-paġna tal-Facebook minn fejn infakkarkom tistgħu issegwu il-programmi preċedenti. Business Chat illum għandi l-pjaċir li konna magħna lil Rodrik Kakija. Rodrik, grazzi ħafna tal-li aċċettajt l-istedina l-ewwel net. Grazzi lilek tal-invit. Rodrik, bħalma taf dan il-programm huwa ntiż biex min qiegħed jitħajjar jibda n-negozju tiegħu. Jew kellha forsi qed fl-ewwel fażi tan-negozju tiegħu. Jieħu daqsxejn ta' idejat rigward management, ovvjament, minn nies li diġà għaddew minn dik l-esperjenza. U inti tista' tgħid li għexht il-proċess kważi kollu. Inti taħdem fil-qasam kreattiv, Rodrik, u allura l-ewwel mistoqsija tiġi waħedha. Kif bdiet din l-avventura tiegħek fin-negozju? Ekku, proprju fis-sena kumpanija tal-25 sena bdiet toopera. Kien il-papa li beda din l-attività, kien bdiet minn hobby tiegħu. Ovvjament imma eventwalment fl-1990 konna fetaħ l-ewwel negozju żgħir tiegħu fuq bażi part-time. Ta' xi żmien kont għadni l-iskola, speċi mbagħad tibda tassisti jieħu hekk, tibda tieħu interess. U tista' tgħid li bdejt mill-qihnet tal-istruttura. Ovvjament tibda tikber in-namra fik u tax-xogħol li jkun qed jagħmel. Eventualment imbagħad sebgħa xejn ilu ħadt id-deċiżjoni li jmur full time f'dan il-qasam. Kienet pjuttost deċiżjoni iebsa għax is-settur tagħna huwa pjuttost volatili u miftuħ għal ħafna kompetizzjoni li tista' tgħid kultant bħal kull settur ieħor. Imma thank God illum wasalna fejn wasalna. Rodrik, diġà staqsej din il-mistoqsija, kellna mistied noħra f'edizzjoni oħra ta' Business Chat. Meta nitkellmu fuq xi ħadd li sab il-business diġà mwaqqaf bħal ma sibt inti qed il-papa tiegħek beda n-negozju u mbagħad inti tħalt fih eventwalment. Ħafna nies jirraġunaw jgħidu żgur speċi dak fortunat dak sab kollox lest, mentri fil-verità hija sitwazzjoni daqsxejn differenti hux. Le, jib ma naqbix ma dal-statement, anzi naħseb kienu żmijiet xi ftit turbolenti, għax ikollok ġenerazzjoni antika li tħabbata ma' ġenerazzjoni ġdida, ġifieri ma' ġenerazzjoni li kienet iktar kawta u ma' ġenerazzjoni li timraħ u ssib opportunitajiet ġodda u li kultant ieħu riski azzardati, ġifieri kien ikun diskussjonijiet pjuttost imqanqlin li il-fejn iridu mor nieħduh id-direzzjoni. Le, ma nix fortunati, jena ġifiri. Apparti minn hekk is-settur tiegħek il-fotografija mbidlet. Kompletament. Mbidlet kompletament u anki t-talba. Ix-xogħol inbidel naħseb minnu nnifsu. Naqra l ħaġa tiġi f'Max meta tgħid servizz ta' fotografija wieħed jgħid pereżempju tiġijiet, però llum hemm ħafna aktar affarijiet jiġifieri. Ovvjament, u it-tiġijiet. It-tiġijiet minnu nfushom inbidlu. Inbidlu. Ġifieri eżempju jiena bdejt meta kien taw il-film 135 u 120, imbagħad qilibna d-diġitali. Ma tantx il-film il-film. In-negattiva ġifieri li kienet qabża kompletament ġo dinja oħra li ma tkunx għadek għaraft xi tfisser. Fil-fatt tieħu kważi semtej biex tara ir-riżultat tagħha, ġifieri il-way kif taħdem, il-workflow tagħha, il-problemi ġodda li toħloqlok. Eżempju, ħafna nies jaħsbu li bid-diġitali hu iktar faċli. Fir-realtà hija bil-maqlub, ġifieri hija ħoloqgħod ħafna iktar xogħol ma u ħafna iktar responsabilità ngħid jiena u kollox. Bil-film konna ngħid jien iktar sejf kultant illum bid-diġitali għandek kard li qed twaddab fiha u jista' jinqal każ li ma tkunx taf x'inhu għaddej hemmhekk. Qabel film kien 36 ritratt, jekk film ħareġ ħażin, 36 ritratt lift, illum għandek kard li tesa' 1000 ritratt, jekk għandek xi ħaġa ħażina fiha. Fim ġifieri. U ma tistax tikkreja situazzjoni ovvjament. Is-sitwazzjoni ma tistax tikkreja, ħalli għalija ħafna softwares illum il-ġurnata li tirrikupra, ma mhux dejjem huwa l-każ. Rodrik, l-aħħar ħaġa fuq dan li għaddek hemmhekk. Kull min jiftaħ negozju, l-ewwel pass huwa naturalment jaraf x'tib ta' servizz se joffru, ġifieri semmek naħseb li huwa ovvju nkellek ma salt hemm għandek il-problem. Però jiġi punt fejn tinvesti, issa inti dek kemm semmejt. Bidla li għaddi minna naħseb kull settur, illum qed nitkellmu fuq dinja diġitali kważi kompletament. Il-qasam tiegħek ovvjament intlaqad direttament. Jiġi moment fejn trid tiddeċidi fiex se tinvesti. Però fil-verità ma tista' tleħħaq mal-progress li jsir u dal-affarijiet kollha. Ġifieri jekk kien illum qed nixtri kamera mod, x'imkien tiddeċidi tgħid juħan nistenna ftit tal-mudelli ġej.
jew inkella l-investiment ħan għamlu fuq dal li hemm issa. Mhix deċiżjoni faċli naħseb jiena. Le. Fejn online iżu? Tiġi mill-persuna, ġifieri jiena pjuttost bniedem naqra diskuss. Ġifieri jien kif toħroġ xi ħaġa kif se jkun I go for it mal-ewwel. Ġieli ġietni tajba u ġieli ġietni ħażina, ġifieri ma nistax ngħid li dejjem tiġik tajba. Fis-sens tista' tkun diversi li tafri ċertu servizzi, eżempju jiena niftakar li meta ħareġ il-DVDs l-ewwel darba, konna minn tal-ewwel li investejna fis-sistema. Kienu żbit pjuttost diffiċli għax mhux DVDs ma kienux jinqraw mal-ewwel, pereżempju, mhux kulħadd qed jara l-prodott li qed ittieħ. Ġifieri ikun hemm komplikazzjonijiet, imma ma tkun hemm oħrajn li le tgħidi wertet, sistema tajba ħa taħdem tidħol fis-suq u ovvjament ikollok feedback tajjeb mal-ewwel. Rodrik, ħana għaddi għal-mistoqsija li jmissax il-ħin jafas u rrit namella ħjeruzu minn dal-ħin li għanna fl-imkien. Waħda mill-affarijiet li jibda jiġi f'moħħu xi ħadd li qed jibda n-negozju tiegħu huwa il-ħin li se jiddedika għall-business. Mingħajr dubju ta' xejn tibda b'enerġija, ovvjament ix-xogħol jirrikjedi il-ħin, però żgur li tibqa' challenge għal minnu self-employed. Jirna xilek issi bilanċ bejn il-ħin ta' xogħol u tgħid issa waqaft mix-xogħol, dan huwa l-ħin tiegħi, il-ħin tal-familja u da jirna xilek issib dal-bilanċ. Mhix deċiżjoni faċli Gordi, ġifieri kif qed inti, jiena bdejt sajf in-negozju, ġifieri jiena dħalt fid-dinja tan-negozju kelli 18-il sena. Ġifieri ovvjament tkun mimli enerġija, mimli ħolm, ġifieri fej pjuttost il-ħin tiegħi kien kollu dedikat għax-xogħol li kont nagħmel, ġifieri hemmhekk ma kellix limit. Kif imbagħad tibda f'relazzjoni, hemmhekk imbagħad tibda jibdew f'xifti u l-problemi, eżempju bħal ħafna xogħol ieħor ix-xogħol tagħna jgħid fil-weekend, u ġifieri aħna l-weekend sana huma kollha meħudin. Meta ġew it-tfal hemmhekk kienet l-ikbar problema, ġifieri trid tieħu deċiżjoni inti kemm int kapaċi li tgħid stop. Jew inkella timpjega nies li ovvjament xi ftit jew is tibda tneħħi daqsxejn minn fuq spaltek u twaddab fuq ħadd ieħor. Ġifieri you are start creating job. Ovvjament jekk il-market tiegħek jtik biżejjed. Naħseb li mhix faċli li tkun self-employed u ssib ħin għal kollox. Ġifieri ovvjament dejjem jiddependi in-natura tax-xogħol li bniedem ikun jgħanġu fiħu. Imma l-lum, l-lum, kif qiegħed l-lum, taħseb li... Challenge kbira, Gordon. You achieved it, imma kif ta' ektejt? I'm working on it. Bħalissa ġifieri r-rizoluzzjoni ta' dis-sena pjuttost dikkien. Ġifieri kif ħa nipprova nagħmel time management aħjar biex nipprova nlaħħaq mal-bżonnijiet tax-xogħol u mal-bżonnijiet ovvjament tal-familja. Eventualment meta kumpanija tikber, ovvjament il-ħsibijiet jikbru, ir-responsabilità tikber, id-dement tikber, ġifieri mhix faċli mbagħad tgħid ma nistax nagħti commitment għal dak li wettu pereżempju, fim ġifieri imma mbagħad tittara inti sa fejn tista' tasal. Ġifieri naħseb sta' l-persuna li tiddeċiedi x'inhu l-iktar importanti f'ħajjita. Ħa nistgħek xi ħaġa li più u meno naħseb kulħadd jgħaddi minnha, kull min għandu xi tip ta' business. Il-karattri tan-nies. Inti kont il-moment f'kuntatt ma' nies mhux biss mal-klijenti tiegħek, imma kien ma' nies li jattendu l-events tal-klijenti tiegħek. Mhux tagħmel kif tirreaġixxi, kif tiddilja ma' xi ħadd li jkollu xi karattru daqsxejn diffiċli, biex nużaw it-terminu pulit. Naħseb l-iktar annimal sinonimu magħna huwa l-kalama jontef. Ġifieri trid tinbidel skont is-sitwazzjoni li tkun fiha. Ġifieri naħseb li fis-settur tagħna persuni li they stick to their character ibatu. Għax immaġen tidħol ġo familji li huma very outgoing u jagħmluk welcome u hekk u mbagħad tmur ġo dar naħa l-oħra li bil-chemical mook. Ġifieri issa hekk inti ħa tibqa' bil-mentalità li ma tinżilx jew tuħla skont il-livell tal-persuna. Hemmhekk ħajkollok il-problemi u naħseb illi ma tkampax. Naħseb waħda mill-dak li nagħti il-parir li nagħti isma' qiegħed għax-xogħol, in-nies ġew għandek trid tihom is-servizz u trid timxi skont l-attitudni tagħhom. Ġifieri jekk ikunu pjaċevoli trid tieħu pjaċir magħhom u tifraħ magħhom kif affarijiet li ma tifhimx. U jekk ikunu iktar elite class, per eżempju, ovvjament trid titla' dak il-pass u tipprova żomm dak l-istandard li dik il-familja jew il-klijent ikun qiegħed fiċ-ċirkustanza. Ovvjament konna xogħol li laqak ma' ċertu dinjitari, per eżempju. Jew sitwazzjonijiet, eżempju, kelli xorti nkun fil-ħatra tal-President, per eżempju, f'avvenimenti pjuttost nazzjonali. Hemmhekk ovvjament qed iżżomm ċertu anke l-mod kif tmur liebes, per eżempju, anke l-attitudni tiegħek, ma tistax
tkun arroganti u tipprova. Kursi ta' zaħir, ma' tkun jittuħu ritratti ta' nis li huma popolari u kalla li jokkupaw pozizjoni importanti. U l-persona għanna ħal-oħra mux jattuqot kif tixtiqanti, x-tamil. Fimni, normalment tkun jemme coordinator person li għabel nkunu tkellim naqra mija u biex naraw xin huma il-prons u l-kons tal-persona u tipprova biex jimmodda xej polit tasal biex il-persona. Ifimni, ħafna minnis ikunu aħna mpinġu għam li għar untouchables jew ħaġa jew oħra, ma fir-realtà huma umani bħalna. U naħseb li qatt ma kien irkas li anzi, meta jidrawk il-persuna mbagħad tiġi pjuttost familjari magħhom illi jkun jafu inti xi trid. Fil-verità darba kellna kassa fejn niftakar jiena kellna artist li ġie għal Love MTV jekk Ministers bħal Snoop Dogg. U ġurnalist da wasal tard tal-press conference, wasal xi sija tard jiġifieri fuqha. U ġurnalist lokali qallu jidhirlek illi dan huwa rispett u dan talab il-ġurnalist joħroġ mill-press conference. Għaw Malta għan ringrazzja l-babbi ma uħat li għandu rasu daqse kbira. Rodrik, l-ura għal-diskors tal-negozju għabel ma nifuq għal-xifti dżarja ta' reklami. Għan kalmek fuq cash flow, din hija uġieħ ta' ras ta' kulħadd. Kull accountant jinsisti miegħek li jridu kollok healthy cash flow. Cash flow li qed tissustanza qed iżomm il-business għaddej. Però fir-realtà tiltaqa' ma' nies li jgħidu ma jħarsuk, kultant sfortunatament tiltaqa' ma' dawk li ma jħarsukx. Kif tiddilja ma' din is-sitwazzjoni? X'parir tista' tagħti mill-esperjenza tiegħek? Jiena naħseb li kull self-employed meta beda dejjem ingidem xi ftit jew jiġifieri. Case in point, nħu li l-nifsi ġifiri, tant kem tkun merdi fi xol un-baħt u t-tlaħħaq ma' delivery u ma' xol li joħroġ tajjeb illi ironikament il-flus iġu l-axħar ħaġa. Jku tibda t-realizza li għed taħdem kultant u mintix għed t-tħallas ta' dak li tkun għed taħmel. Fil-fat anki l-invoices issib minn joħroġ invoices start u kultant vera tiġri għax t-intilef fi xol u t-tissib dak il-nofs tanar jek jista' jkun ġurnata bil-qiegħda mal-karti ngħidu. Jiġifieri ovvjament jekk inti temmen fik innifsek u l-prodott tiegħek huwa tajjeb, żgur ħadd tagħmel suċċess, jiena dejjem m'għandix dubju minnha, jiġifieri f'kull inkwa persuna. Jekk temmen u tajjeb, ħadd irnexxi. Issa jekk ħadd irnexxi trid tkun preparat u mbagħad li tibda tiddelega x-xogħol. Jiġifieri jiena minn dumba tħtarna accountant tal-kumpanija hemmhekk u mbagħad tibda tiħurruh għax naqshem xi ħadd li qed jiġbidlek l-ispaga isma' hi hemmhekk u ħsieb għax mhux ħadd imxi l-ħaġa. Ovvjament tibni mbagħad customer relationship tajba illi isma' inti ġejt għandna ħadd tieħu servizz tajjeb. Ovvjament dak is-servizz li ħadd jieħu titħallas. Ġifieri bħal ħaddiem jippretendi li jieħu l-paga tiegħu fl-aħħar tax-xahar. Naħseb illi qed tonqos il-problema għax anke n-negozju stess qed isir iktar disċiplinat. Ġifieri illum għandek is-social media illi malla jtikx fejn inti ħażin jew le, allura ma tistax tiżbalja. Kif tiżbalja, ovvjament, jugod. Naturalment, l-ewwel pass huwa toqgħod attent ma' min taħdem ukoll. Definitely, u t-tieni mill-parilietà ti inti tagħti vera każ l-accounts tiegħek jekk qed tajt ikber biżejjed forsi timpiegħa xi ħadd. Biex jew illum hawn servizzi oħrajn u naħseb li kultant tiġi iktar worth it illi ovvjament għadek tibda kumpanija żgħira ta' wieħed li ta' minn nies li taħtar account inta l-fiduċja tiegħek illi every now and then hu jagħmellek review ta' dak kollu li għandek tiġbor ħalli ovvjament inti tieħu l-pass neċessarji. Tajjeb, Rodrik, ħajkollna nifhmu hawnhekk għall-ewwel parti ta' business chat interessanti ħafna, aħna nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor eżattament wara dawn ir-riklami. Nilqakom għat-tieni parti ta' business chat illum għandna magħna lil Rodrik. Rodrik, diskussjoni verament interessanti. Ħan sa sikissa dwar projections. Meta tibda business, speċjalment jekk ħadd tagħmel xi tip ta' business plan li huwa importanti wkoll, tibda tara il-bżonn li wieħed jagħmel projections. Bej wieħed ieħor tibda timmaġina kemm ħadd daħħal flus matul is-sena u dal affarijiet kollha. Però fil-verità hija daqsxejn ta' diffiċli għax dak li jkun jgħidlek jiena għadni nibda, ma nafx ngħid kemm se ndaħħal klijenti, kemm se nitaqa' ma' nies u hekk. Kif tħares li għadet tal-projections? Illum il-ġurnata li ovvjament jiena fis-settur ovvjament taqbad tieħudej iktar reali tal x'joffri s-suq Malti. Ġifieri ovvjament is-suq internazzjonali skont li ma settur tkun ħadd aħdem.
متى تكون قادر تبدا طيب لبني دم يعمل شيء اللي شركه قبل يدفس راسه في حاجه اللي فورس ما عندوش دقسك انفورماسيون دوارا زمني متى بدينا احنا لفريت كانوا ديفرنتي اللوم الجورنات انا سبا وخاف نكتر عينونا وخاف نكتر ريتشيركا وخاف نكتر ستاتستيكا بني دم يستيخدم ما اوفيامنت في الاول تاع السنه تكون كلك بيان شارف وكار في الكومبانيات تتباتا درا دك تعملو انت يسالو الفورس كوردين جيري على كام اللوم الجورنات الشغل انبدل في السنس يعني تكلموا الشغل تي اي ديريكتامنت ما دوش بريفيدبل بحال ما كان قبل جيري قبل كنا نهدو بوكينغز من سنتين تلاتة قبل ان ادفانس اللوم الجورنات عرفنا من الناس اللي ديجيدو لي يتزوج بريزامبل يتزوجو ان فيو مانتس الورا انت من عليك تبدا باشرة وتسبيتش عندك 15 جيفيري اوفيامنت ومبعد باي تايم اما تبدا تندونا الترندز في ايدن مارو اوفيامنت تزوم عينيك فوق السوق تيعك وجيفيري ما تستاش ما تتسكاش شنو يجري الدنيا كيف تزفلوبا التكنولوجيا كيف تزفلوبا الكاستمرز يريدو تيعك جيفيري داو ما كل الفريات اللي في الاول تاع السنه you have to keep it in mind خلي انت كيما يستيكون لو الناس تكون انوفاتيف داك اللي توفري اوفيامنت خلي انت تكومبلي زيت الشير تيعك في السوق و ovvjament tkun taf il-kumpanija fej sejra. L-importanti tkun iffukat. ħafna drabi n-nota li tkun tixtieq tagħmel ħafna affarijiet u mbagħad tirrealizza wara ftit xhur li ma tistax. Allura aħjar ftit uffukat fuq dak li tkamel mbagħad tikber u żitt l-istaff pereżempju milli tiftaħ ħafna binari differenti li kultant iwasslu għall-ġol ħajt. Aha, fil-fatt li tkun iffukat ovvjament. Mbagħad jirrifletti anke fis-servizz li qed tipprovdi. Rodri, kien tkellmu daqsxejn fuq il-marketing. Tieħ importanza għall-marketing? Jiena llum kważi xogħol sar marketing biss. Ġifieri kif qed ngħidu s-social media llum ħaddet over fuq kollox. Illum jużaw għall-Knisja, l-politikanti, l-organizzazzjonijiet kollha, illum id-dinja ddur fuq is-social media. Ġifieri ovvjament hija l-iktar tul. Toster hisa jena jidu għivini u li iktar wahda effiċenti u ġifiri kinti daqs kame tajbi jahazina ġifiri l-lum di saret sikkina taqta illi kif bnidem ħaġ dak li xtaq jista jkollu raġunu jista ma jkollu xaġ ovvijament jittu għat attent mil-kommenti illi tara imma l-lum kif bnidem ma tajtu x-sodisfazzjon ta' dak li ħa jow ħalla sali ovvijament ma la jitfak Facebook jow ovvijament ximkini jħor u dan Ovvjament hemm tools oħrajn u bħal Expos pereżempju, social media, l-affarijiet printjati. Ovvjament xorta nibqa' nemmen li l-aħjar marketing li jagħmlu li huma l-customers tiegħek stess, il-klijenti tiegħek li jkunu soddisfatti bis-servizz. Għax imbagħad wieħed jgħid il-jor u anke aħna aħna hawnhekk komunità żgħira fil-verità, ġifieri faċli tiltaqa' ma' xi ħadd li jkun uża servizzi ta' xi ħadd ieħor dak li jkun tridu jgħid. Meħen, dejt tajjeb man t-tali u bekk u għet jispiċa dan. Il-ħinet jafas, ħaj kuna naġu daqxejn. Kull tip ta' xoll, kull tant tiġi f-situazzjoni fejn klient ma jitolbokx bis quotation, ma jitolbok u koll l-idejati ġviri jgħilek, mela rejn għandit il-bicċa xoll, kif tista' tgħinni, tieni waħda quote u tindaqx xi idejat ħalli nkun nista' dak. Ma tibżax illi forsi l-klient ikun jista' jieħu l-idejat. Imma ovvjament ix-xogħol ma jtex lilek imbagħad. Trid tkun ftit avukat, ġifieri tipprova tagħti kemm tista', ovvjament mill-informazzjoni għax ovvjament trid tibih is-servizz tiegħek, imma fl-istess ħin tkun konxju illi dak li tagħti inti forsi ma jistax qed iħadd ieħor. Ovvjament aħna qegħdin f'settur illi nistgħu nagħmlu għadi, ovvjament setturi oħrajn kultant trid tirriskja xi ftit u imma finalment trid tbih. U fl-istess ħin ma tikxiefx il-karti kollha. Ma di sikkina taqta minġiġ naħat u ġifiri sta għal-sales person li għandek fil-kumpanija u jitkun inti stess kem kapaċi dbieħ minn għajr ma taħti daqsek informazzjoni għal-bnejr bnejdem ikkonferma l-ordni tijaw. Interessanti u appunt delikatu kol fl-istess. Hemm setturi differenti, eżempju, naftak xejjen, per eżempju, daw jiddiżnjaw ilek, per eżempju, jew portieri. Fatt tisma' każijiet sfortunatament illi xi sema. Tittuqgħod attent. U kemm jista' jkun. X'kien l-iktar moment sabiħ? Kull kien nistaqsik x'kien l-iktar moment sabiħ fix-xogħol tiegħek? U forsi dak li huwa daqsxejn inqas sabiħ. Naħseb ma kien hemmx moment wieħed biss, kif qed lek issa għajni għal dan l-aħħar 17-il sena fin-negozju. Jiena kull ħaġa li mmur nagħmel, ġifieri din itlaq mal-ewwel b'mentalità pożittiva x'għal ħares ma tmurx għax-xogħol u ma kollokx attitudni pożittiva dak li ħadd tmur li ħadd tagħmel.
ma kifet l-eħlewa eżempju konti involus fil-ħatra ta' l-axħar president ta' Malta, kienet esperienza li tatni soddisfazzjon kbir. Tal-Line Expo barra minn Malta u koll hemmhekk naħseb li ħadd pjaċi tara x-xogħol tiegħek kien tlaqa' wkoll mill-fora barranija. Moment naqri as feliċi jkunu kifet li kaħna għanna commitments fil-weekend u commitments seri li ma tistax tabdika minnhom, kollok mewt fil-familja ta' nies qrib tiegħek pereżempju ma tkunx tista' tattendi għalihom għax ma tkunx tista' tagħmel mod ieħor, jiġifieri l-papa tiegħi waħda mill-esperjenzi kifra li kellu li kellu jattendi l-funeral tal-papa tiegħu f'nofsu għax kien xogħol u ma sabx il min jirreplejsja, ġifieri kienet xi ħaġa li baqa' iħossa matul is-snin. Kelli każi meta tfal tiegħi kienu l-isptar mod gravi u jkollok tibqa' taħdem għax ovvjament ma tistax. Dan huwa in-naħa l-oħra ta' xi ġifieri tkun self-employed. Sek, ċertu commitments ma tistax tabdika minnhom. Imma la tkun tħaltarija tkun tafa xiex tħalt. Ovvjament, hija l-ħajja ta' self-employed, hemm is-sabiħ u hemm dak li huwa daqsxejn inqas sabiħ. Rodrik, naf li għandek għall-qalbek ħafna kumpanija jsemmu CSR il-Corporate Social Responsibility u naf li hawnhekk missejtlek daqsxejn ta' soft spot. Kemm huwa importanti għax fil-verità kulħadd isemmiha din il-birka CSR. Però bdejna fuq qalbna nistgħu ngħidu li mhux kulħadd jagħmilha għal raġunijiet dan. Hemm min jgħidlek isma' jinħanejn imma qed iġġib li l-brand tiegħi tidher kull imkien. U ma narajx xi ħaġa ħażina onestament, jiġifieri li wieħed jagħti daqqa tit lis-soċjetà però fl-istess ħin jieħu recognition bħala kumpanija li tkun tagħmel dan. Kif tħares lejn is-CSR u kemm tieħ importanza, kemm importanti li kumpanija jew business anke individu ma qed nitkellmu fuq business hawnhekk, jagħti daqqa tit lis-soċjetà li fiha jkun qed jopera. Lejn ħoss li naħseb għandu jkun dmir ta' kull persona li għad fil-qasam kummerċjali, ovvjament di għiem jek jaffordja, ma' soċan poġur il-kull ħat illi jista jgħamela din dan il-corporate social responsibility, imma tista tagħmilha b'mod differenti, ġifieri naħseb hemm modi differenti kif tista tagħmilha. Eżempju, hawn min jagħżel illi jagħti ftit mill-paga tal-ħaddiema jew minn tiegħu stess jew mill-profitti. Għaw minn jħu organizzazzjoni fiħ nifsu biex ovvjament minn dak li jaqla ovvjament imur għal xi tip ta' għajnuna jew oħra. Ġifieri aħna ddeċidejna li nidħlu fil-qasam ta' tfal pereżempju, għax ovvjament it-tfal jibdew mill-koppji u naħseb illi jittik soddisfazzjon kbir. Ma naħsibx illi għandek tħallata mal-biznis, jiena opinjoni personali tiegħi, ġifieri nagħmel dista kbir bejn dak li huwa biznis u bejn dak li qed nagħmel biex tgħin lis-soċjetà għax. Ma nħoss li jkun fer illi tipprova tinqeda bil-karità li tkun qed tagħmel biex tieħu gwadan kummerċjali. Jiena at least in my personal opinion naħseb. Le, tiġri hemm naħseb hemm fine line li wieħed irid jirrispettah. U naraw tiġri f'events anke kbar jiġifieri kultant. Però nsaw min-naħa l-oħra jekk ma jkunux il-businesses ċertu events qas ikun jistgħu jsiru ġifieri. Eżatt, le, ma way away, ma jippreżentix il-sponsor m'għandux juri il-banner tiegħu jew hekk. Ma naħseb hemm line illi bniedem. Rodrik, il-ħinet jafas u wasalna verament tal-aħħar parti tal-aħħar ftit minuti tal-programm. U l-aħħar mistoqsija li l-kull guest li konna waqt business ċet hija x'tip ta' parir tista' tagħti jew suġġeriment tista' tagħti lil min bħalissa qiegħed bil-qiegħda qed jaħseb bis-serjetà biex jiftaħ il-business tiegħu. Jew kellha qiegħed vera fl-ewwel ftit jiem jew xhur tal-business tiegħu mill-esperjenza tiegħek. X'tip ta' parir tista' taqsam mal-udjenza tagħna? Le, kifet lek l-ewwel minn mindu bdejna aħna għallum il-ġurnata saru kambjamenti kbir fid-dinja tan-negozju. Illum hawn kompetizzjoni enormi, ġifieri jekk nieħu lura meta il-papa kien fil-fotografija, forsi kien hawn 10-20 nruħ, illum qegħdin over enough 400 people illi joffru s-servizz illi noffru aħna. Ġifieri bniedem irid ikun fukat, irid ikun dedikat, ġifieri din mhix xi ħaġa li taqbad ilax illum għandi jabtit inkun self-employed ħanqbad u niftaħ, tittamel ħwerk tiegħek bil-għaqal, tar li tiflaħ għaliha u fl-istess ħin li għandek ħin biżejjed li lest tiddedika għaliha. Il-ħin naħseb huwa iktar importanti mill-finanzi. Il-finanzi b'xi mod jew ieħor naħseb illi jaslu. Imma l-ħin huwa li hu, l-ġurnata hija 24 siegħa u f'dawk 24 siegħa tittaħdem. Ġifieri tittar li għandek pjan tajjeb, tkun iffukat, ovvjament jekk temmen fik innifsek, go for it.
Rodrik, ninringrazzjak ħafna tal-għajt l-istidina tagħna llum. Illum magħna waqt biżniex titkellna lil Rodrik Kakija, Managing Director ta' Pinkish Line Limited. Oħna naraw tanejnu xi preparalna llum. Kommentarja moqlija mistuffa ta' kexxa. Nirringrazzjak, nirringrazzjaw ukoll lil-nenu The Artisan Bakery tal-li oġbu jaspitana hawnhekk illum. Business Chat jerġa' jkun magħkom bħallu ġimgħa fl-istess ħin, naturalment fuq Net Television. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna.